Il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja iddeċidiet kontra l-applikazzjoni ta' pajjiżna għad-deroga tal-insib. Deroga biex f'pajjiżna ikun permess l-insib għal 7 speċi ta' safar tal-għana fil-ħarifa. Fis-sentenza tagħha l-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea spjegat kif direttiva tal-Unjoni Ewropea tistabbilixxi sistema għal protezzjoni ta' diversi speċi ta' safar. Sistema li però l-Istati membri jistgħu jidderogaw minnha, jiġifieri jitolbu eċċezzjoni taħt ċertu kundizzjonijiet u b'sorveljanza stretta. Skont il-Qorti Ewropea, id-deroga ta' Malta ma kinitx konformi u għaldaqstant ma tissodisfax dawn il-kundizzjonijiet. Dan għaliex, innutat il-Qorti, fost oħrajn ma kellix provi li n-numru ta' dawn l-asafar f'pajjiżna huma f'livelli għolja biżżejjed. Anzi, qalet l-istudju tal-BirdLife Flora fl-2007 wera insib intensiv tant li kien hawn numru iżgħar ta' dawn l-asafar meta mqabbel ma' reġjuni oħra fil-Mediterran. Dan flimkien ma' nuqqas ta' indikazzjoni dwar l-ineżistenza ta' soluzzjoni oħra u sorveljanza li fl-opinjoni tal-Qorti Ewropea għandha tkun iktar stretta. B'reazzjoni il-Gvern qal li qed jevalwa s-sentenza bir-reqqa iżda sostna li d-deċiżjoni ma tistax tiġi appellata. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri esprima d-diżappunt tiegħu għas-sentenza mogħtija e kif l-applikazzjoni tad-deroga Maltija kienet waħda studjata. Illum qegħdin nistudjaw, anke fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin nistudjaw bir-reqqa ħafna xi tgħid din is-sentenza sabiex imbagħad il-Gvern ikun jista' jevalwa l-options li għandu qudiemu u jieħu d-deċiżjonijiet bl-aħjar mod possibbli. Is-Segretarju Parlamentari innota kif Gvern Laburista għamel dak kollu possibbli biex iħalli l-insib għaddej u saħansittra wara li nagħlaq minn Gvern Nazzjonalista fl-2009 fetaħ l-istaġun tal-insib għal 4 snin konsekuttivi, jiġifieri bejn l-2014 u l-2017. Spjega wkoll kif fid-deroga kien hemm regoli ċari fosthom kwota ta' kemm jistgħu jinqabdu għasafar. Tenna li anke l-infurzar kien bil-bosta ikbar minn dak li pajjiżna kien jara sal-2008 taħt amministrazzjoni nazzjonalista li minkejja l-weda lin-nassaba li d-delizzju tagħhom mhux se jintmess fl-2009 waqaf kollox ħesrem. Is-Segretarju Parlamentari innota li minkejja l-isforzi ta' dan il-Gvern, il-Qorti iddeċidiet mod ieħor. Għamilna iċ-checks, għamilna ir-regolamenti kollha neċessarji sabiex nissalvagwardjaw din id-deroga. Minkejja li tallajna l-Qorti ddefendejna din id-deroga b'mod solidu, b'mod mill-aħjar possibbli kemm permezz tal-Avukat Ġenerali ta' Malta kif ukoll permezz ta' avukat imqabbad apposta ġewwa Brussell sabiex niddefendu din it-tradizzjoni ġewwa pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari innota kif minkejja kollox din id-deċiżjoni ma taffettwax derogi oħra. Mhux se taffettwa assolutament xejn fejn tidħol il-kaċċa, lanqas se taffettwa fejn tidħol il-bit l-insib fuq il-Malvizz u l-Pluviera u għaldaqstant qiegħed naraw nħarsu l-qudiem sabiex istaġun tal-Malvizz kif ukoll tal-Pluviera f'Ottubru ġej erġa' jinfetaħ. Din id-deċiżjoni waslet ukoll għal reazzjonijiet mill-partiti politiċi bil-Partit Nazzjonalista jgħid li n-nassaba ġew imċaħda mid-delizzju tagħhom minħabba deċiżjonijiet ħżiena tal-Gvern. B'reazzjoni il-Partit Laburista wieġeb li kieku kellu sens ta' diċenza, il-Partit Nazzjonalista illum kien jiskuża ruħu man-nassaba minflok jipprova jiskorja punti politiċi. Apoloġija li messa saret għaliex il-kapijiet tiegħu wedu li n-nassaba se jibqgħu jonsbu u wara l-2008 ma nasbux iżjed sal-bidla fil-Gvern. Il-Partit Laburista żied jgħid li anke jekk illum bir-raġuni jkunu diżappuntati, in-nassaba jafu li kien biss il-Partit Laburista li għamel minn kollox biex jiddefendi it-tradizzjoni tagħhom. Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista huwa biss opportunist politikament li l-kaċċaturi u n-nassaba ħallihom dejjem waħedhom jew għar minn hekk daħlilhom l-istallet f'darhom.